In-negozji Awċin irreġistraw l-ogħla livell ta' fiduċja fl-istorja lokali mindu tnieda l-istħarriġ imsemmi Gozo Business Sentiment. L-aħħar riżultati f'din ir-raba' edizzjoni tal-istħarriġ li għadu kemm ġie ppubblikat b'mod konġunt mill-Awtorità għall-Iżvilupp Reġjonali ta' Għawdex u l-Kamra tal-Kummerċ Awċija Gozo Business Chamber. Jirriflettu il-femiet pożittivi tan-negozju jikkonfermaw xejra ta' saħħa u stabbiltà fl-ekonomija tal-Gżira. Hawn joħroġ ukoll kif in-negozji f'Għawdex mhux biss għaddejjin b'saħħithom iżda qed jesperjenzaw titjib konkret fil-kundizzjonijiet tagħhom waqt li qed iħarsu lejn il-ġejjieni b'ottimiżmu kbir. Bejn Marzu u Settembru li għaddew, 38% tan-negozji rrapportaw żieda fl-attività tagħhom meta mqabbel ma' 30% fl-istħarriġ preċedenti. Il-bilanċ nett tan-negozji li qed jaraw prospetti aħjar telaq għal 30% li hu l-ogħla livell qatt irreġistrat. Is-settur sekondarju li jinkludi l-manifattura u l-kostruzzjoni jibqa' mutur ewlieni ta' dan it-tkabbir b'bilanċ nett pożittiv qawwi ta' 41%. Fl-istess ħin, is-settur tas-servizzi rreġistra bilanċ pożittiv ta' 32%, immexxi minn prestazzjoni b'saħħitha fl-akkomodazzjoni u s-servizzi tal-ikel, kif ukoll fl-edukazzjoni u s-saħħa. Riżultati pożittivi deru wkoll foqsma professjonali, xjentifiċi u finanzjarji li jindikaw tkabbir mifrux fuq diversi setturi. Is-suq tax-xogħol qed ikompli juri reżiljenza, tant li fl-aħħar 6 xhur 34% tan-negozji żiedu l-impjiegi u nofs il-kumpaniji qed jippjanaw li jingaġġaw iżjed ħaddiema fil-futur qrib. L-intenzjonijiet ta' reklutaġġ huma partikolarment qawwija fil-manifattura. Il-fiduċja tan-negozji qed tinbidel ukoll f'investimenti konkret. Rekord ta' 63% tan-negozji qed jippjanaw li jinvestu fix-xhur li ġejjin. L-ogħla livell sa minn meta tnieda dan l-istħarriġ fl-2023, sinjal ċar ta' fiduċja fil-prospetti ekonomiċi ta' Għawdex fuq terminu medju. F'kummenti bit-telefon ma' One News, il-kap eżekuttiv tal-GRDA, Ivan Falzon, qal li l-ekonomija Awċija esperjenzat żvilupp ta' tkabbir konsistenti mill-2013 il hawn u b'mod aktar qawwi wara l-perjodu tal-pandemija tal-COVID-19. Tradizzjonalment ftit ta' snin ilu, l-attività ekonomika 80% kienet isseħħ bejn Marzu u Ottubru. Ix-xhur tax-xitwa kienu xhur li kważi kienu jkunu jew shutdown jew attività minima. Jien ftit jenilu kienet ġurnata sabiħa bħallum, kont għaddej u rajt il-Blue Lagoon, ġifieri nhar it-tnejn, jekk niftakar sewa kienet ġurnata sabiħa. U tara l-Blue Lagoon b'attività kważi simili għas-sajf, ġifieri dawn huma affarijiet li jimluk sodisfazzjon. Falzon tenna wkoll li bilan li tissaħħaħ l-integrazzjoni tal-ħaddiema barranin fil-komunità lokali, l-awtorità se tkun qed tagħti lezzjonijiet speċjalizzati fil-kultura Awċija b'xejn. Dan se jkunu miftuħa kemm għal ħaddiema barranin kif ukoll għal Awċin interessati, bilan li jtejbu l-ħiliet tagħhom u jinkoraġġixxu integrazzjoni aħjar fuq il-post tax-xogħol u fis-soċjetà in ġenerali. Għalkemm jibqgħu jeżistu sfidi bħal nuqqas ta' ħaddiema u ċertu pressjonijiet bl-ispejjeż, l-istampa ġenerali hi mill-aktar pożittiva, b'ekonomija Awċija b'saħħitha, reżiljenti u li qed tkompli tikber b'mod sostenibbli, anke aħjar mill-Gżira ta' Malta.